Għall-ewwel darba f'Malta se jsir il-Mediterran Film Festival li mistenni jkompli jsaħħaħ l-industrija tal-films f'pajjiżna u fl-istess ħin jattira aktar proġetti. Il-festival li se jsir bejn il-25 u 30 ta' Ġunju se jara l-kollaborazzjoni kreattiva u artistika bejn 9 pajjiżi: Malta, l-Italja, Spanja, il-Portugal, il-Greċja, Ċipru, l-Slovenja u l-Kroazja. L-avveniment se jsir fil-Belt Valletta u f'lokalitajiet oħra madwar il-pajjiż fejn mistennija jattendu bosta produtturi u diretturi tal-films barranin u rappreżentanti mill-Mediterranean Film Commission, il-British Film Commission u minn Hollywood Studios. F'konferenza tal-aħbarijiet ħabbar li l-Kummissjoni tal-Films f'Malta se tkun qed tinvesti €9 miljun għall-edukazzjoni u t-taħriġ sabiex tqanqal interess fost il-ġenerazzjonijiet iż-żgħar. L-ewwel inizjattiva bl-isem ta' It's Time for Movies se tkun forma ta' summer camp għat-tfal ta' bejn l-10 u l-11 sena. Dwar dan il-Kummissarju tal-Films Johan Grek tkellem fuq l-importanza tal-investiment fl-edukazzjoni u fuq kif il-festival mistenni jattira aktar xogħol lejn pajjiżna. L-investiment iġib aktar investiment, ix-xogħol qed iġib aktar xogħol. U allura fil-Mediterranean Film Festival f'dil convention li se nkunu qed norganizzaw, se nkunu qed ukoll niffokaw biex inkomplu nsaħħu l-industrija tal-films f'pajjiżna. Għaliex nemmen li din ħad tkun plattaforma, inizjattiva biex bekk nattiraw aktar xogħol lejn pajjiżna u naraw li uliedna u dawk għalhekk qed ninvestu ħafna fl-edukazzjoni biex uliedna jkollhom futur aħjar fl-industrija tal-films. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo tkellem dwar inizjattiva oħra bl-isem ta' Malta Create li darba mirata għal dawk imħajra sabiex jidħlu f'din l-industrija. Qegħdin nagħmlu wkoll pledges sabiex inkomplu nsaħħu l-edukazzjoni għat-tfal tagħna fejn tidħol l-industrija tal-films u kif ukoll nagħtu iżjed inċentivi biex persuni ġodda li jridu jitlu f'din l-industrija hekk interessanti u importanti għal pajjiżna ser ikun hemm fond ta' €100,000 biex jgħin lil dawn in-newcomers biex bekk aħna naraw li din tkun verament l-industrija li toffri l-opportunitajiet lil kulħadd. Il-Ministru fakkar li s-sena l-oħra kienet sena rekord għad-dinja tal-films fil-Gżejjer Maltin kif daħlu l-fuq minn €85 miljun fl-ekonomija Maltija minn 24 produzzjoni li saru f'pajjiżna matul is-sena.